Wara waqfa ta' diversi snin, is-sena l-oħra għamel ir-return tiegħu Mużika Mużika Festival Kanz Netta Maltija. Tlett il-jieli ta' ċelebrazzjoni lejn il-mużika u l-lingwa Maltija. Il-preparamenti għat-tieni edizzjoni għaddejjin ġmielhom u kulħadd issewwa ħerqan biex jara dak koll li hemm preparat wara s-suċċess tal-ewwel edizzjoni. Tul din is-sensla tal-vjaġġ ta' Mużika Mużika ikompli, iltqajna mal-21 semifinalist li se jieħdu sehem fit-tieni edizzjoni ta' dan il-festival. U se nafuhom fit aktar mill-viċin. Ħalbet nej! Għandna tal-akku ta' ħalbet nej! Ejja! Kompli, kompli, kompli! Tlieta u tmenin, 83! Bej 84 u 82. Kompli, kompli, kompli. Għajjien. Lesti biex nikkompetu. Naqra warm-up, importanti ħafna, namlu l-om wahda l-warm-up tal-grupp tagħna. Let's do it, eh? Naqra ħammarru. Franklin! Permezz dawn l-attivitajiet, is-semifinalisti saru jafu aktar lil-xulxin ukoll. Mela, Franklin! Ħansaqsik tagħżel waħda minn dawn il-kanzunetti. Isma, Niprofa naqra. Xtaħ sebret niprofa naqra. Mil-kompetizjoni ma konniex niqsin. Franklin, importanti li tagħmel naqra mossi, għax inkella mussa naslu. Timxi? Kumpliment. X'qed tipprova tagħmel? Nistanejt iktar milli u m'hemmx tista' tgħid kif ħadd tispjega. Ejja bidluha tridu. Jiena ħantikom iċ-ċans, din hi verja diffiċli. Ħantikom iċ-ċans tinnominaw il xi ħadd minn Flok Franklin. Spirtu! Ġenna! Ċellis! Ġesu! Ġesu! Għaddista! Ilu! Naħal oħra! Passat! Issa nta għaddista naħal oħra! Ixruq ilu! Liminaris! Hopp jibxara dal għaddismi! U xejn inqas mid-daħ? Kelbi! Kini! Izmin! Izmin għaddej! Izmin għaddej! Izmin għaddej! Izmin, kien, tela, tela, tar, ħalda zmin, ħalda zmin, senin, ħalda zmin. Mela, ejduna li mħuġġini. Skużawni, skużawni. Kien, kien, kien. Sija, arloċ, minuta, arloċ. Zmin, ħarab. Ħarab. Anzi, zmin li mħuġġ. Tela, ħalda zmin. Ħalda zmin. Zmin għaddej. Zmin kelma, zmin. Passat. Zmin, snin. Scusami, dai! Attawa! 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 Ladies first? Kulħadd fidi jitfaħħan għabta jkun hawn Joseph. Għad nisissab kier tgħidli li qlajtu apposta. Li ma qlajtux apposta tajjeb u ma kienx jaf fejn sejr il-ballun. Il-lob mażul kien tradizzjonali. Somma tantx għandek għażla. Żraw. Bħall-plain. Kert. Kert. Nersaq minn-nofs, ħanersaq minn-nofs. Ġan siħor? U l-passju. Wej! Għaw! Ferin, għemxinti! Ġirin emine! Għesik! Nersaq, għorraj? Għaw! Ej! Go, go, go! Ej, għalim ġurej, għaj! Bilanċja, bilanċja! Proze! Go, go, go! Yes! Go, go, go!
tfisser mużika mużika għalik? Mużika mużika huwa l-kunċert l-ewwel kunċert għalija li ħanu sem fuq dak il-palk spettakolari ma' dawk il-mużiċisti u il-kantanti brillanti li hemm ġifieri ifisser xi ħaġa ta' għasandik li għalija hija xi ħaġa li vera qed inħares lejha biex tiġi imma vera eċċitata biex naħra din l-esperjenza ġdida x'ser toffrili. Mużika mużika għalija hija opportunità oħra biex inkanta bil-lingwa Maltija. Opportunità unika fil-karriera tiegħi u xi ħaġa li qatt ma minn qabel. Ej! U lejja, Klaw, ejja! Anzi, nżommi r-ritmu biex jinkanta, umna l-la kien hemm intom. Go! Ħarax, taqbel! Proze! Proze! Testara! Xi fisser mużika mużika għalikom? Għalina hija esperjenza ġdida, b'avventura ma' nies ġodda, fatt li ħanet kantaw bil-Malti, għall-ewwel darba kanzunetta bil-Malti, hekk ma' nies ġodda. L-elementi kollha li xanna ninkorporaw fid-diska qegħdin hemm, jiġifieri kollox lest it-tim tal-ġen u vera lesti biex nipperformjawha biex in-nies jisimgħuha, jħobbuha, so eġitat immens. Look forward! Mużika mużika nipprova nikber bħala artista, kif ukoll bħala jiena ħili qed soppardi, nixtieq insir naf nies ġodda u kif ukoll nitgħallem affarijiet ġodda. Ġew ħalbergu għandabuna il-kol flimkien b'qalbna felħana anteċipanti ta' mużika mużika li flimkien sel nannu l-ħana. Purgatorju sebt navir imma eja nuru malta kemmi soda al-plartis dejjem tiġini aħbar tajba biex it-talentin kom Mużika, mużika, bedaj ħabar Bled lajn mewġ tela flaħar Kont edha waħdi fil-karotza Meta smaj dil-ġmil taħbar Bat n-werza n-ifranajat Ik-kalmajt biex imur id-dar Min taħt l-sin jisim ad-diska D-muħ nizel ma kull imkien Fukif najxu f'din id-dinja biftit tama għal-ġejjien. Eċitat u ferħan ħafna għal dal-rjaċ dan jitbalti Mal-kantanti sħabin tenni
kem b'din lingwa nagburin Onorat li ije fost kom Cantanti bravi u Halloween Nishti najt grazi gbira lalla Li wasalt madaw loshri Jmile ki al kanzunetta Duar min panna jew min mux Bix nwarbu l-preġudizzi Natu vuċi il-min mandux Dakar ħaġa ħabib tiej Qalbek qatt manda tixraf Għaliex malli jieħu l-ossiġnu Ikollok titlaq bla ma taf Jiena Claudio u l-ħamsa sħabi Niffurmaw il-band kantera Din is-sena nerġaw nitlu Għaliex aħna grupp ta' vera Kif isser mużika mużika għalik? Għalija mużika mużika kienet opportunità li ma konċet nistenna u li vera vera qed nieħu pjaċiri li għad parti minnha. Kif għal Michael opportunità sabah ħafna li ta' ċans il-ħafna kanzunetti li jiġu mismuha kif suppostu ċans għat talent Malti. Mużika mużika naħseb hija pjattaforma kbira ħafna lokalment li tagħti ċans l-artisti juru t-talenti tagħhom. Esperjenza ġdida għalija flimkien ma' Għatwa bizzejjed. U avventura ta' mistessin. Kultura, mużika, u ħajitna. L-oboħra tradizjonali li labna u koll kienet iż-żibeġ. Tajba, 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 tajba. Skont kif timna hemm. Bħala logħba skont kif spjegawna se wara dun it-tfaw il-boċċi, l-imboċċa nolqtu, ġifieri jekkux trasparenti jew il-perla ma tagħmel differenti. Noqgħodx ġifieri mhux nispjegi għandha x'kun middi huma. Aħna meta konna żgħar konna nabdu kaxxa ta' żraben, konna nqattaw il-bibin. Min 5 sa 20, min iddaħħal per eżempju l-boċċa fin-numru 20, irid tieħu 20 boċċa, ġifieri kien jirbaħ, s-sekk iddaħħal f'tal 5, irid tieħu 5 boċċi. Issa naraw, maħniex tajbin biex nispjegaw, għax daħs fil-art ma ħanipprovaw. Ħanipprovaw ħamur il-boss. Yes! Isma nissuġġerkom tgħin u naqra lil Ġanni dik in-naħax qed ibati. Qed nagħmel ħafna skwa. Mela! Franklin. Da fa quello ma di dalle quindi non va là. Bist. Ehi, Frank. Lasbo. Come io mo riga, ma la mettiamo a fa. Yay!
Bla dubi, fil-logħba tat-tag of war naqdu biex jiġbdu l-istess ħabel. 3, 2, 1, go! Go! Esta resta l-logħba ta' fejn niċċaq l-afti. Għada fil-lob, fil-lob bar. Et timxi ftit law issa. Emme ebbet telqu. Le adoli! It-tim ta' Festivals Malta ħasseb biex joħloq attivitajiet u lob tipiku u tradizzjonali Malti biex insiru nafu aktar dawn l-artisti u hekk ġara turgħu l-aħħar 10 ġimgħat. Naraw aktar attivitajiet li fihom ser nafu l-semifinalisti iżjed mill-qrib. Hello. Alright. Nistgħu nitlu? Mela, mela. Aħna nagħmlu dak. Mela aħna qegħdin hawn illum għal sfida tista' tgħid attività imma l-element ta' kompetizzjoni ġiet tiġi sfida. Ħelwa ħelwa. Issa Fjona tajnija. Aw. Tajnija. L-iktar neodifiċli li jew? Eh, dan għandu. Tara. Għandu iktar esperjenza, għandha dan għandu daqsxie li rfiesi, daqsxie fil-ġiem. Kif isser mużika mużika għalik? Esperjenza mill-isbaħ u l-fatt li titkanta kanzuni ta' bil-Malti tagħmilha iktar sabiħ. Kunċert vera vera sabiħ. Esperjenza sabiħ ħafna. Hija festa fejn id-diska u l-insin Malti niċċelebraħ kif jixraqlu. Istess hija ċelebrità tal-mużika Maltija u opportunità għall-mużika Maltija biex tmur fejn jiġri. Eh, wasal iż-żmien mistenni minn kulħadd. Ta-na-na-na-na-na-na-na-na. Semna. Jgħidu x-xhur, jgħidu tfal, viva l-jiem tal-karnival. Mela, sfortunatament minħabba r-riħ kollu li qam, kellna waqfu r-regatta. U qam r-riħ. Min qed jgħajjat? Lejk? Il-rif qabel mod sena. Jippenikjaw naqraw. Għadunna l-mokdifu, għadunna l-mokdifu, għadunna l-mokdifu, għadunna l-mokdifu, għadunna l-mokdifu. Għax dak li għal-mukom un bad vera kelkom tużaw. Ekku, ċif isser mużika mużika għalik? Esperienza dimentikabli marba nisa tal-ġen. Divertiment u ħbib ġodda. L-istess ħaddu li ħafna mill-affarijiet, naħseb esperienza unika u differenti li ħanaqsam il-palk flimkien ma' erba nisa tal-ġen noħra. U anka l-messaċ tal-diskek joġobni anka s-song. Fiħa bad. Esperienza tal-ġen, nis tal-ġen, kollox tal-ġen. Tal-ġen. Le, se tkun esperienza vera sabiħa u vera da kontenta l-ħanaq sama.
ma jibba nis. Ferħuta kbir u vera, samna ħbiberija sabiħa u ġenwina u vera vera ċitata biex morru u actually jikunu fuq il-palk flimkien. Looking forward. Mod ta' espressjoni. Fl-axħar ħan esprimi ruħi m'oxygen bil-Malti. Opportunità ġdida. Improvement tal-mużika kulturali Maltija. Muska muska ifisser għalija opportunità bżonn juża ħafna għall-talent lokali biex nkunu nistgħu nesponu it-talent li għandna bil-lingwa tagħna stess. Mużika mużika huwa festival fejn ovvjament qegħdin naraw il-kantanti jingħaqdu kollha flimkien biex inselmu l-mużika Maltija u l-lingwa tagħna. Mela, kif sejrin? Mux ħażin, ħażin. Mil-komx għaddejn, diġa għed tamlu naqra mux ħażin, għadba jattu d-darajt. Għaram. Eżatt. Flimkien, izmem xaħġa għara jgħaddi. Ifim, dejjem xtaqna, ma nisklam ziħna s-soltu, namlu straġi, u ma tantx jafdawn. Eh, ma jħallu komx id-bajn. Proset, eżatt. Jena t-nħoss li jisni sebt linja ġdida, passatem ġdid, ġifiri naħseb peħe, jekk għan it-faw CV. Dani ka fruit and vegetable, diġet n-immaġina t-tabella faċċata. Passar bis, għax dak bis t-fikir għata Ma l-numar ħoss li gbirt naqf il-personalitax, ma t-għax konser loser, eh? Ġifiri. Ma xoħi tarba ħna bħala Bloodline? Dejjem, dejjem. Għalekaw, għalekaw trofi ġifir bċi mod. Għalekaw ti missaġ bċi xorta bċi mod. Ta' għadna, eżat, eżat, eżat. ċi fisser mużika mużika għalik? Inna seb esperienza sabiħa. Pjattaforma tajba. Pjattaforma ta' rispet lejn il-mużika Maltija. Xi ħaġa li kellna bżonna. Mużika mużika għalik għaj fisser opportunità oħra. Opportunità oħra biex nesprimi ruħi bħala artist, bħala kantant. U biex nasal fejn nixtieq nasal. U wara kull performance, qabel kull performance, nipprova namela l-aħħar performance ta' ħajti. Allura, dejjem nħodha minn dak l-aspett. Mużika, mużika tfisser opportunità kbira fuq pjattaforma nazzjonali. Vera eċitata għaliha. On your marks, get set, go! Ifhem il-fatt li jażlu tagħna bħala li tjeb naħseb tgħid kollox. Lej, aħna jien milli duqt jien ħa ngħidlek vera oġbuni ħafna. Anke taħ morna tajbin kienu. Morna jew milli tsibna. Eżatt, eżatt, anke taħ tiegħek. Se naraw iż-zokkor. Oh, tkwita, oh, tkwita. Skont Doris, id-dulċa tagħna. Le, mhux Doris, donna jisem aktar darba ħana Ingle. Iwa tnejn biddi, peress li Doris tradizzjonali Malti, daħħalt maħi Doris. Tajbin kienu tagħna u daqshekk. Kienu tajbin imma skonta ta' Cheryl u ta' Hayley kienu għattuhom aħjar. Ta' Cheryl u ta' Hayley u tat-tim kollu naħseb jiena, ġifieri naħseb li ta' toħra. Tal-oħrajn kienu aktar Halloween, għax doqthom jiena wkoll. Issa meħal dan ipprovaw nagħmlu pudina, unu jikom lu kif il-pudini. Laqwa li għandna l-kej forkalakku. Għamilna kej, ħelwa? Ħelwa, ħelwa. Unna xienna, il-kej baqat ħiħara. Nafu ġammin ħajirbaħ. Victoria de Boss, ankaw l-stickers ħajirbaħ. Dil-competition ħajirbaħ, għan Norbert mandux ċans miskin. Xi fisser mużika mużika għalik? Mużika mużika hija opportunità li bħala artist ma nkunx biss assoċjat mad-diska li kelli fil-Eurovision li hija parti u tagħna hekk imma wkoll sens naqra iktar matur u iktar elaborat mużikalment. Apparti li hija ċelebrazzjoni tal-lingwa Maltija u wara biss l-ewwel edizzjoni dan festival sar xi ħaġa fuq form kulħadd, allura onorat li għad parti minnu. Spiegħal na nara. Komple, komple għafas fuq ferita. Jien nafu, jien naħseb imlejta ħafna. Ejja, vera. Naħseb imlejta ħafna uħriġ taħamru nisu s-soltu tu maċċek. U mbagħad naħseb
kif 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 Asmetik kazajra. Ma ġara xejn nista' nassigurakom ġifieri li t-toma kienet tajba ħafna. Fera li ħadd mit-teachers tiegħi mara ħdar. Kienet wara naqra. Isma, issa meta nistiednu l-kantanti l-oħrajn jiġu għandu biex nagħmlu ftehra għamilhom kollha inti. O le, le, jien għandi bżonn għajnuna tiegħek. Ikonna second chance għax tinkwita. Grazzi tal-koraġġ. Grazzi, grazzi. Iva. Jfisser mużika mużika għalik. Mużika mużika tfisser esperjenza u sfida personali. Muzika muzika jfisser vjaġġ, esperjenza ġdida, esperjenza mużikali Maltija. Naħseb li ħmejna żewġ ħobżiet tal-ġen eżatt. U jfuħu. Ċajta. U nemmen li għamilna biċċa xogħol sewwa ħafna. Mela issa l-lejla kisra ħobż, ndelkona qabel butir. U bela tiegħek. Issa l-ġina. Ej, il-lambuba. L-lambuba. Issa sowwa. Amuri, ħanġib lek l-lambuba. Ma sibiex. Mela ma nsibiex. Fil-kaxxon. Madonna, mhux ħajsib. Ejwa. Għatlek għan sibiex. Issa, u pizelli. U pizelli. Għamu ġibin pizelli. Esma, għajdu li xantkom zon biex jitfol darba. Bizzelli, izjedem zon. Tazza fej titfaw il... Biex namlu il-bajt. Biex tawdu. Il-bajt il-bajt. Mela, ġibinna. Bowl. Għandi bowl, bowl għandi. Ma bizzelli xa. Ta' sabiħa. Għandi xieftan. Kenna teacher, tajbo kol. Mela. Il-rizultata ħarġu tajbinu kol. Sodisfatti, jo. Tajbinu kol. Ma sawx ndewu kom imma. Xi fisser mużika mużika għalik? Mużika mużika tfisser xi ħaġa importanti ħafna biex nemmen li dan il-pass li qed nagħmel bħalissa qiegħda ġewwa f'dan din il-kompetizzjoni ħadd twassalni ħafna aktar qudiem fil-karriera. Mużika mużika tfisser ħafna u eċitat biex inkanta għal dejjem il-poplu Malti. Kif kienu jgħidu fit-tombla antika, eyes down for the first number. Is-shaking kan għamli jien? All right, mela. Ej, kem għandin? 17, 1717. Sobdejna, l-għu għadet da 1 and 7, 17. Komplejna! 86, 86. Mux 98, l-għessa designa, l-għu. Forse sa taqqo. Ej! 18, tista tibda s-suq, kollok il-licenzja. Kem taħseb li għandek int? Mela, Karin, apparentement, il-reġija ta' mużika mużika għalet li jiena mintħana ma' kompetizzjoni. Mela, għandna ċans għall-aħħar waħda għaw xi ħadd jixtieq jipprova. Ifimni, jonqos aħna tnejn tajjeb. Issa aħna ddeċidejna li aħna nżommu l-ħabel u inti taqbel. Di kienet miftema di! Kienet miftema! Mela, mlaqbat, mlaqbat, di tajba di? Braj. Ta' walla, ftakki kbira, taħħa ġan. Mela, ġej, u għantu. Ta' taħħa l-fuq izja ġan. Għajkun għartam. Mela, jabda, zom, zom. ħan naraw kif sejrin l-oħrajn, tlaqna. Issa tittimxi sewwa? Għan nibqgħu nżas bost. Dejja ġoġ! Mux hekk? Mela, ħan hekk naqbad nixhub għax bitqiq kulħadd kien naqa' ġeneruża u kollha malajr ħan niknesin. Ħan talla l-pala. Inti talla l-pala. Għal dawn ma naħseb li jaħquha. Jien ħasab għana sam ġodda. U jien għana għaw xnejn ħan ġibulek. Jien talla l-pala. Farfar li għandek farfar issa mhux farfar. Karaoke. Probabilment iżjed Sound of Music meets Campfire Session, ek? Sound of Music. Għaxek, jisa, jinti kan tkun il-protagonist.
Lek. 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 Uwej, għalluna għan kanta wahda, ma. Daqt jasal Daq il-moment Ġan Li jinti tkun tijaj Għal dejjem dejk X-paċenzja Mike, il-bistand il-Mike. Mela! Mux biex nkun sore loser, pero bil-dublet u bil-heels xorta kont kompetizjoni. Jiena għandi boxa għas-sikka. Għas-seven u għas-anna. Għandi lajja tar-rebħa. Ismani, considering li jeda bil-dublet. Għad-dubl sejra bil-dublet. Kollo, xin hoss. Iddi għandi xalla mollu. Illi kont xandu xjaqsu, mux għandi l-Paolo. L-aerodynamics. Għamurli. Insomma, għalla ħajs marbaċ, għax konta meċena. Lera, jiena rbaħt fair and square. Aħna. Ja, għawent għalu, lek l-lum biex tiġi bit-trainer, sotu bil-boots. Lem, bil-boots. Bil-boots. Ma nafxie kollu, kollu naqtakun. Għalek, jirnexxie li noħroġ. Da u t-torti. Għax, għax raw xabbol figur, għallu jom għatux xafna da. Illa mega mi preparajtu għaw, ti parti sħiħan. Mela, mela, għaw bizziet għal kullħatta, jek trit għankara mill-lek xaġa zaħir għal-ġanni. Tittarek ibqax. U naqra jħatra. U, ovvijament, display ta' frott sabiħ falda. Kun drup.
għarna vitamina ċe, nħuħna għamie. Għabell li tlaqo kol, għan nħuħna għaxoħu ġaħu, nitri uftit, smani u bieċa l-ġanni u kol, nħuħna raħ. Biskuza li ħanti għal-ġanni, ma s-probli Nikola jie. On the way, jo. Jitolbuk, għaddi naħna daħk il-ċoklit logga. Għaxi jilu għem. Da, mugi. The proof is in the bros. Daw croissants mhux display biss qegħdin imma. Mela diggin. Grazzi ta' sbuq. Għax il-kamera minn ġeta ħares li jombiż li ma jħu xejn. Moħkom hemm. Narak. Id-doggi. Daw għal-mihej or rajdut. Kif tri? Għanna arfa. Ma tkun ġef ma nkunux għamil li jom għal-xejn. Ora, ċaw, thanks, ta' ċaw. Prezza ħabib. Kif tista ma' ċempi? Iza, Insomma, Klaudja, naħseb il-kitla kol baqa trid. Skużani, naf, dak għaj skofi naħseb ġik. Isma, ħanejdlek se nagħmlu, għawek kara kulħadd qisu beda jqum bil-mod, mhux aħna biss. Immorru nieħdu bela tiegħek. Tajjeb, ma kienx forsa ngħid bik, ġifieri. Għalhekk għax ngħidlek jien. Il-pastizzi fuq i don't worry ejja. Tajjeb, tlaqna. Issa nilna waħda kulħadd, issa biex xieraq tagħmlilna waħda inti ta'? Le, jien ma preparajt xejn insa. Spontanja hija. Mela, għandi ħafna pressure, ħana sef naqra ftit. Mela. Sejra nanni għan jamakom għax minix sen abbandunakom. Għal-kem mux san kanta makom xort għal-ajtuni fid-djar ta'kom. Nissan kunu ma'kom fil-21, 22 u 23 ta' April. Għat-tieni edizzjoni ta' Mużika Mużika, Festival Kanzunetta Maltija.